Waqt Breakfast News fuq One Xavier Dimek missir ta' tifla bid-Down syndrome jgħid li għal dawk li għandhom bżonna l-proposta li jkun hemm post li jilqa' fih il-persuni b'diżabilità intellettwali hija tajba u ta' min jinkoraġġiha. Jekk ma tihomx dil faċilità mbagħad, all right, it-tfal jibqgħu lura. L-Assoċjazzjoni tal-Persuni bid-Down syndrome ilhom 6 snin jitolbu lill-awtoritajiet biex il-Gvern jagħdilhom post, iżda l-awtoritajiet injoraw it-talba tagħhom biex minflok jagħtih lil xi ħadd li għandu l-flus. Jiġu refused imħabba għax irid isir business premises jien għalija. Veru bħalma ġifieri ħarġu l-statement li dawn huma tat-tieni klassi u m'għandux ikun hekk. Għax jekk aħna rridu nagħmluhom tal-ewwel klassi daqs ħaddieħor u nġibhom equal għandna ntuhom ir-rights tagħhom. Lukarda Kassar, illi wkoll għandha l-binta bid-Down syndrome, tajt li dan il-post jgħin biex il-persuni b'diżabilità intellettwali jsiru aktar indipendenti u bekk jintegraw fis-soċjetà. Dejjem kont ngħid li l-indipendenza ma tistax inti affarijiet ħafna aħjar mill-indipendenza tagħha, x'la jkollhom l-indipendenza kapaċi għandhom bżonn imorru x'imkien, aħna maħniex eterniju. F'dan ix-xenarju huma jgħidu li l-proposta ta' Gvern Gdid li l-tfal b'diżabilità jsiru aktar indipendenti wara l-mewt tal-ġenituri tagħhom hija xaq ta' tama li tant għandhom bżonn. Meta tara illi min qed itik dil-karanzija, jiġifieri jitielek u jipproġetta għall-futur, għalina serraħna, għax bħalma qalet is-senjura, aħna maħniex eterni. U dak li jkun dejjem aħna xi daqqiet inti fil-ħajja tkun tranquill, xi daqqiet jiġu li ma tkunx tranquill għax qed taħseb. Foresight x'jista' jiġrilek int minn ġurnata għall-oħra, meta tkun speċjalment qed tikber fl-età. F'pajjiżna għandna mal-4500 persuna li tbati minn din id-diżabilità li titwielet miegħek.